Numru sabiħ ta' nanniet u neputijiet għall-ewwel darba ltaqgħu il-koll flimkien għal seduta speċjali ta' nanniet Maltin fil-Parlament. Waqt din is-seduta għaddiet il-mozzjoni biex it-tieni ħadd ta' Ottubru jkun iddedikat għan-nanniet. Inizjattiva eċċellenti biex ngħidilha hekk li kienet mistħoqqa li jkun hemm ġurnata dedikata lin-nanniet bħalma hemm jum l-om, jum il-missier u jum it-tfal tad-dinja. Jiġifieri xi ħaġa li għan-neputijiet naħseb jiena iktar jibdew japprezzaw ix-xogħol li jsir minn nanniet man-neputijiet tagħna. Intant kienu ħafna dawk l-anzjani li rrakkuntaw esperjenzi tagħhom lil aktar minn 100 student il-koll neputijiet li bl-attendenza tagħhom urew rispett qima u imħabba lin-nanniet. Waħda minn fost in-nanniet preżenti tkellmet magħna dwar ir-relazzjoni tagħha man-neputijiet. Nerba' neputijiet u tajba ħafna, jiġu kuljum għandna. In-neputijiet esprimew l-apprezzament tagħhom għal valuri li għaddewlhom in-nanniet. Li avolja jkollhom ix-xogħol xorta jkunu hemm għalina. Jiena ħija u Lizzy qegħdin. U avolja f'mumenti jkollhom aptit jisplodu imma xorta jkollhom il-paċenzja. Filip Kirkop, il-fundatur tal-Għaqda Nanniet Malta, għalli lan tal-Għaqda u li jinħoloq rispett lejn in-nanniet u l-valuri u x-xogħol siewi li dawn jistgħu joffru. Tanti li nżuruhom u aħna din fondazzjoni dik li ridu li aħna nrabbu f'qalb in-neputijiet tagħna, iż-żgħażagħ tagħna li jibqgħu jirrispettaw l-anzjani jibqgħu jirrispettaw in-nanniet tagħhom. L-Għaqda suġġeriet ukoll li jkun hemm pakkett finanzjarju li jħajjar liż-żgħażagħ jidħlu aktar fi snajja tradizzjonali u bekk l-anzjani jkunu aktar attivi billi jagħtu taħriġ għal dawn is-snajja liż-żgħażagħ. Barra minn hekk is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Franco Merċieqa għalli l-Parlament għan-nanniet huwa inizjattiva konformi mal-pjanijiet tal-Gvern għall-Anzjanità Attiva. Żied jgħid li l-anzjani huma riżorsa għal pajjiż u mhux pis. Huwa qal ukoll li 40% tal-anzjani f'Malta huma responsabbli mit-trobbija tal-ulied. Barra minn hekk il-Ministru Mary Louise Coleiro Preca saħqet li l-aktar li jridu l-anzjani huwa imħabba u rispett. Intant il-kellim tal-Oppożizzjoni Mario Gallia tkellem dwar anzjani li kienu ta' eżempju ħaj ta' anzjanità attiva fosthom Picasso, Madre Teresa u l-Papa Giovanni Paolo II. Permezz ta' din is-seduta jingħaqdu flimkien id-dinja tan-nanniet u d-dinja tan-neputijiet.